fl ħarjim bini abbandonat fi zona ta' swatar, li miti ta' li wirrabat, beda jitwa minn floku timbena skola sekundarja ġdida, li seti forma partim il San Nikola. Setkun skola medja u koed, u la monta studenti se jkun ta' madwar 500. Dan fid-dawl daw li l-Ministeru tal-Edukazzjoni għet jadotta sistema ta' skie l fejn l-student ma' jkunx me' jjus numru. L-skola se l, -skola seti l studenti mill lokalitajiet tarrabat għaddingli li tarfa l-imġar, il-bahrija u ħattard. Ix-xol fuqa se jisir b'investiment ta' 10 miljoni u euro. l iskola l-mistenja tiftaħa s-sena skolastika l-imis se tkun mamra b'fatulitajiet edukativi ġodda, fostom klassijiet u laboratori specializzati, bħal ta' xjenza teknoloġija digitali, l-ospitalita u l-arti. Facilitajiet uħra jinkludu kol librerija, learning zone, sala u facilitajiet sportivi EV, li eventualment se jkunu jistaw jintużaw mill-komunità u kol. Apart il-facilitajiet moderni li studenti se jbenefikaw mill fat li l iskola se tkun f'ambjent naturali, xaħġa li tajn biex it-talim jistaj kun b b'modi differenti u informali.